Anki qabel ħalli U sinjuri, nilqakom għal shooter program ta' 5 minuti li għaddijek, bla ħsieb. Jekk issibbu xi ħaġa interessanti, ibatu għinna hawnhekk. Ħsieb importanti imma speċjalment jekk tiddeċiedi li ħad tagħmel tatu. Fejn sejjer illum? Għax tatu jekk ma taħsibx fuqha, di ħatibqa' għal omrok. Issa, għanurukom daqsxejn tatu stajjeb illi fl-opinjoni tagħna setgħu saru aħjar jew aħjar ma sarux kważi. U l-ewwel waħda li xtaqt nurikom mela dax ta' jikteb il-frażi Only God can judge me. L-unika ħaġa li t-tattoo artist nasib għandu bżonn daqsxejn lezzjoni tal-Ingliż tal-grammatika għalibhom totalment ma ġiex tagħmel sens, imma insomma. Terst mi. Għas tagħmel sens, għas tagħmel sens. Issa jmorru fuq l-aspett. Kbira da barqielu. Di ħaniġbed l-attenzjoni l-kull min ħobb ir-reliġjon tajjeb u jgħid isma' nagħmel xi ħaġa reliġjuża. L-importanti illi għajdu tattoo artist ikejlilkom darkom jew spallitkom minn qabel ħalli jara li joqgħod mhux jiġrilkom bħal ma ġralu da. Ħanina zgarrat. Ħaj ma jaqasraw sinjuri, naqelbu s-suġġett totalment ħammur nitkellmu fuq it-tfal. Daw iż-żewġ it-tfal ġo xixun li għaddijin mill-eżamijiet. Ħanaw kif sejrin. Su paris eżamijiet għanna. Aħna, peress li morru ċizwik najdulhom exams. Exams xaġa tal-witch, mama tajt li ġiek l-exam. Kemm bint ignorant. Dik exama mhux exams u jiena nazzjonalist wieħed mill-aħħar li baqa' għax ftit bqa'. Tonsu. Qed nonqsu naqra ma jimportax li jew jibqa' tajjeb. X'nagħmlu? Nistudjaw naqra? Nagħmlu ftit general knowledge. Ask me any question, anzi ħansaqsik jiena. Li mi l-iktar ġurnata importanti fl-istorja ta' Malta? Kont il-papa l-iktar ġurnata importanti hija meta aħna tal-Labor tlajna wara tant snin fl-oppożizzjoni. Hekk jgħid Josh missierek, jgħid. Jiena missieri dejjem jgħid l-iktar ġurnata importanti hija meta dħalna fl-Unjoni Ewropea. Ma l-ewwel niżżiltax bħala laburisti domtu biex niżżiltuha li tħalla fl-Ewropa, Ma s-sara tafx di, x'inhi l-popolazzjoni ta' Malta? Ofs miljon. Ejja, hekk tajdu, jekk tot il-baronin kollha li ġibtu minn barra naħseb anke 1 million. Insomma, ma tiegħi taħt li dawk il-1 million kollha għandna bżonnhom għax aħna fil-Labor żedna xogħol. Mela, hekk tajt ġo xomok, aħjar tara x-xogħlijiet żiedna taħt il-Labor. Ajma. Jagħmlu xi ħaġa oħra. Mathematics għax dak vera tajjeb. Percentages nagħmlu. No! No more percentages! Għax l-axħar darba nismajna percentages kif vera! U għax tixti għalġa jġrek għadna bla lider! Għandek raġun, mintom għed tfittxu lider, oresta. Ejwa, tinfittxu manna bżon xaħat mux ċajta ta' Kif tridu? Għana Vizjoni! Vizjoni, orra? Jaffi meċi! Orrat. Komunikatur! Oratur jaff jitkellem! Ma jħalli l-ħadd meċċiħ minn imnieħru ma jmexxi lil kulħattu! Dawk ta' Nafu jħed. Vera, li ħalli nkellmuh! Bi kollox għandu milli tissemmi. Alright! Ma nafx kemm għabbatu jiġi magħkom. Għala! Għax jinsa fejn fir il-Labor jissimma taqsih. Minu? Joseph! U jisimaw minna li tfal ta'kum tmissu għom xmal polijiet kap għadda u iż-żewġ tfal. Jibda ġrib bejnietom. X'namlu? Naddu għal xaħġi ktar etikuża u ħanaddu għall-etiket ma' min? Ma' Sur Market. Inselmilkom jina Sur Market, ir-re tal-etiket. That's Push my cat. U dik il-mara tijevet, tejċ kem tħobb il-klarinet. Okej, fuq xi sa nitkellmu? Għajdu bonġu annimal. Għazra bil-lejl issa. Fuq l-ilma, kif nixorbu l-ilma, Sanders? L-ħagġa bla jess. Anders, inti kif tixorbu kif ikollok fiex kun ilma bħal dan? Mhux inqabdu maħal ibħal issa u nixrob. Annimal
baxx u vulkari. Dejjem oħroġ tazza, Anders, iftaħ il-friskun b'mod kawt ħafna ħalli ma twaqax żommu mwaħħal minħabba biex ma niċsux ferra u wixrob bil-galbu. U jena s-sur Market, iwa iqaf, toċ perja ma saqajja puxa majket. U dik il-mara tjejvet, id-doq il-klarinet. U ħanna laqawnek il-link dirett ma'kom, il-ħbib tijaj tan-net.